Merħba. Inti għaġrek bħal Miranda rajt ħaġa ta' taħt fuq u għoġbitek. Il-ksib li għandi l-lum jismu Miranda u d-dinja ta' taħt fuq. Kitba ta' Rita Saliba b'illustrazzjonijiet ta' Steffi Venturi. Pubblikazzjoni ta' Horizons. Miranda, dil-kamra ta' taħt fuq! Għajtet il-mama mill-kamra ta' Miranda. Miranda waqfet s-sabbat il-ballum mal-ħajt tal-bitħa. Xieġrala l-kamra tagħha f'daqqa waħda. L-aħħar li kienet fija kella s-sodda fin-nofs bil-komodina ma' ġemba, il-gwardarobba mserħa mal-ħajt, mejda fuq fejn tikteb u siġġu żgħir. Ipprovat taħseb kif dawn l-affarijiet inqalbu ta' taħt fuq. Forsi dar kollox u eħel mas-saqaf, min jaf il-lożor ta' fuq is-sodda waqgħux fl-art. U l-gwardarobba li dejjem kienet iż-żomma miftuħa waqgħux l-affarijiet minn ġo fiha. Ftakret fl-iskaffa tal-kodba. Tgħid ukoll inqalbet ta' taħt fuq. Dawk il-kodba jekk itiru lejn is-saqaf, ma stax taqrom. X'waħda din? Arani ġejja, mama! Miranda tela tiġri t-taraċ. Fil-bib tal-kamra sabet lil mama bil-banju tal-ħwejjeġ f'idejha. Kienu kollha mitwien puliti. Miranda tawlet fil-kamra. Iżda kollox kien fejn ħallit ftit qabel ma niżlet tilab. Kellha xi affarijiet imxerdin mal-art. Daw kien sitt tiġborhom u tfittex il-ballun. Anke tpinġija tal-qawsalla li pinġiet reġgħet f'posta mdendla fuq is-sodda tagħha. Skur rridu jagħmluha ċajta l-affarijiet u niżlura f'posthom malajr. Imma mama, fejn qed tara kollox ta' taħt fuq? Staqsietha Miranda. Dil-kamra tiegħi, mhux l-istess għada. Il-mama ħarset lejn is-saqaf kif kienet tħobb tagħmel meta ma tkunx taf se twieġeb il-Miranda. Qis li tiżbarazza dil-kamra, qalet il-mama kif neħħiet biċċa Lego li weħlitilha mal-qiegħ tal-papoġġ. U daħħal dawn il-ħwejjeġ notfa fil-gwardarobba. Tinsix talaq il-biba? Miranda bil-kemm semeta tgħid l-aħħar kelma. Kienet għadha tipprova timmaġina kif il-kamra tagħha kienet inqalbet ta' taħt fuq ftit ilu. U reġgħet ġiet kif kienet. Li tiddaħħal il-flokkijiet mitwien fuq l-iskaffi fil-ġemp tal-gwardarobba. Li kieku l-kamra tinqaleb ta' taħt fuq, il-flakkijiet jistgħu jaqgħu minn fuq l-iskaffi, qalet Miranda. U tgħid, il-flokkijiet meta jaqgħu kollha fuq xulxin ta' taħt fuq. Miranda qabdet flokk u dawritu rasu l-isfel bil-kmiem imdendlin lejn it-tapit. Nal-flokk qisu moħħti ġużel meta tkun qed tagħmel yoga, taħqet Miranda. U min jaftarax il-kamra tagħha ta' taħt fuq Ġiżel. Dik għandha ħafna karti fuq l-iskrivanija u aktar affarijiet milli għandha Miranda. Ara l-mama kemm iddum tgergrila li kieku ddurila l-kamra ta' taħt fuq. Miranda nżlet tara l-programm favorit tagħha, dak dwar il-foresti u l-annimali fuq it-television. Fim minnhom għaddilha ħsieb. Min jaf li kieku ninżel rasi bejn saqajja u nhar l-istampa bil-maqlub, staqsiet Miranda. Niżlet minn fuq is-sufan, tad-dara li l-istampi għaddejjin fuq l-iskrin kbir, fetħet saqajja forma ta' triangolu u niżlet rasa bejniethom. It-toppu ta' Miranda niżel immiss l-art. Xi Miranda ħarset lejn it-television, rat kollox bil-maqlub. Is-siġar kienu qed jixxenglu rashom l-isfel, la safar jittajru fil-baxx, żaqhom il-fuq u l-muntanji jiddendlu mis-sema mingħajr ma jaqgħu. X'post maġiku, għajtet Miranda. Kieku qegħdem nista' naqbad nitkellem ma' la safar qrib tiegħi. U dik il-ġiraffa donna miexja fuq is-saqaf, dakon twil jitbanda l-flarja. Wara ftit deret gorilla, toqmos, rasa l-isfel u saqajja l-fuq. Kienet qisha qed tagħmel kutrun bajsa. Tant daħqet Miranda li sabet ruħha mara l-art, wiċċa l-fuq. Ħarset lejn is-saqaf abjad fuq rasa. Is-saqaf kien qisu bitħa kbira vojta, bil-bozzot donnom fjuri jixelu. Jekk tinqaleb dil-kamra ta' taħt fuq, Miranda tista' tiġri kemm trid fiha mingħajr ma taqleb xejn. Miranda! Uffa, il-mama reġgħet sejħitilha. Aħjar tfittex tiżbarazza għax dalwaqt sar il-ħin. Il-mama se toħodha l-bandli, se tiltaqa' mal-ħabiba tagħha, Kim. Miranda u Kim daru l-bandli kollha mal-aktar li kienu jieħdu gost fuq dik li kienet kollha lasti tal-ħadid, bil-win differenti. Kim malar dendlet rasa l-isfel. Miranda staġbet mhux ftit meta rat xar Kim wieqaf qisu xew kireċ mir-rasa. Itlaħt hija Miranda, għajtet Kim. Allura tgħid, Miranda telat dejn Kim biex tara d-dinja ta' taħt fuq il-bandli wkoll u tgħid ivvintat xi ħaġa oħra biex tara aktar affarijiet ta' taħt fuq u tgħid bħas-soltu din Miranda
komplet tivvinta u għamlet ċaġa kbira li fl-aħħar kella talima minna għal darboħra